Se jiġi wassallilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym. Antonello Bella jisselmilkom jagħtikom merħba għat-38 u l-aħħar episodju ta' sensiela botta u risposta għall-istaġun 2022-23 fejn il-lejla sejrin niddiskutu it-tazzi Ewropej li raw l-Manchester City jintfu il-UEFA Champions League u kol eventualment jieħdu bit-tripletta fl-Ingilterra. Għanna mbagħad il-Sevilla li rebħet il-UEFA Europa League u l-West Ham United li rebħu il-UEFA Europa Conference League. U għal dan il-għan il-lejla miegħi fuq il-panel kif qegħdin taraw għandna ħansebhom hekk tliet rappreżentanti minn tliet kompetizzjonijiet u minn tliet finali nistgħu nsejħulu hekk dan il-għaliex. Għandna l-segretarju tal-Manchester City Supporters Club Malta, Kenneth Caruana, għandna partitarju ta' West Ham United li huwa wkoll is-sindku ta' San Juan, Tretan Fenek, kif ukoll għandna lil Karl Barnis li huwa partitarju ta' Roma li nirringrazzja ġew minn issa tal-lejla oġobhom jingħaqdu magħna. Infakkarkom ukoll illi kull min jixtieq jintervjeni fil-programm tal-lejla jew isaqsi xi domanda lil mistednin tal-panel tagħna jista' jagħmel dan fis-sezzjoni li għandna miftuħa għalikom marduta madina il-live streaming. Għanna wkoll xi aħbarijiet ċintukom qabel xejn semifinali tal-UEFA Nations League Spanja 1, Italja 1, Jeremy Pino jiftaħ l-skora l-Ispanjoli fit-3 minuta u fil-11 minuta Ciro Immobile ġib id-draw għall-Italja. Darts bħalissa wkoll għaddejja l-ewwel ġurnata tad-dinja tad-darts fejn tispikka rebħa tal-Polonja fuq il-Portugal, il-Polonja ta' Krzysztof Ratajski, illi teleb 4-3 tal-Portugal ta' Joao da Silva, Singapore ta' Pollim illi tilfu 4-2 kontra Repubblika Ċeka, fil-waqt illi l-Afrika tisfel ta' Devin Peterson tirbaħ 4-2 kontra Spanja. Imma wkoll aħbar li daħlet ftit ta' sekondi sakemm konna qegħdin noħorġu għal-programm live Napoli iħabbru anzi għanna qabel l-aħbar ta' Napoli u liħor fil-UEFA Nations League darba jiskurjaw l-Italja Davide Frattesi Spanja 1 Italja 2 bis konna qegħdin ngħidu Napoli ħabbru lil Rudi Garcia l-ex coach ta' Roma bħala il-coach il-ġdid ta' Champions tal-Italja u qabel ma nibdew niddiskutu l-aġenda tagħna tal-lejla Karl, nixtieq noħu reazzjoni tiegħek fuq din l-aħbar anke minħabba l-fatt li Rudi Garcia mill-żmien bħala coach tagħkom ukoll. Nixtieq nibda billi nirringrazzjak tal-invit. Il-lejl it-tajjeb lil kull min qed jarana u speċjalment isħabna u hekk tal-panel. Rudi Garcia huwa coach interessanti. Roma miegħu niftakru kienu għamlu sensiela pożittiva ta' rebħ, kien għamlu 11 waħda fil-fatt. Ma Napoli naħseb huwa adattat għal pjazza ta' Napli minħabba l-fatt li huwa he's a fighter, ma tix tinsa li jkollu responsabilità kbira daw huma Champions. Biss huwa kontroversjali wkoll naħseb tiftakara tal-violin inti. Eżatt. Ġifieri naħseb qed nistenna li dis-sena minn kif qed jarmaw l-iskwadri li tagħna jkun hemm kampjonat interessanti. Qed inħossha. Rridu naraw naqassa kemm Garcia sejn gwala mal-President kontroversjali li għandhom. Nista' jħoss dak il-mertu jiena ma taqsi xatt tan-Napli. Eżattament. Mela, aġġornament ieħor mill-Olanda jidher li dak il-gol tal-Italja ta' Frattesi tħassar bil-VAR. Għal daqstant il-riżultat huwa dak ta' 1-1, ovvjament se nkunu qed naġġornawkom
x'ikun qed jiġri sew fl-Olanda fil-UEFA Nations League kif ukoll fil-Ġermanja fit-tazza tad-dinja tad-darts. Biss naħseb illi nistgħu nibdew billi nitkellmu naqra ma' Kenit l-ewwel qed insellimlek, merħba lura fil-programm Botta u Risposta u wkoll jekk tippermettili nieħu l-okkażjoni biex mill-ġdid nifraħ lilek u lill-partitari kollha lokali ta' Manchester City għal sukkessi kollha li ksibtu din is-sena. Sa fl-aħħar Manchester City ilqtu lill-ġirien u għamiltu tripletta. Kien is-sukkess wara dan is-sukkess tant mistenni fil-parti l-blu ta' Manchester. Grazzi l-għamelet tal-invit ukoll, nisellem is-semmija. L-għamelet ma konniex qegħdin nistennew it-tripletta ħanibdew minn hemm għaliex sa ftit xhur ilu anke fil-lig konna qegħdin it-tieni post wara l-Arsenal u l-Arsenal kienu għaddejjin ritmu tajjeb. Ovvjament fiċ-Champions League kienet storja oħra anke għax lajna l-Real Madrid u l-Bayern Munich. Ovvjament l-FA Cup round wara ieħor sakemm wasalna l-finali. Imma ovvjament inti fil-bidu tal-istaġun ma tkunx qed tistenna li ħadd iġġieled fuq kull front jew aħjar ħadd irbaħ dawk il-fronti kollha. X'kien is-sigriet? Naħseb illi bqajna nemmnu sal-aħħar anke l-plejers. Ovvjament ħadd ieħor kellu jiżloq ukoll speċjalment l-Arsenal fil-lig, allura ovvjament aħna ħadna ċans li mbagħad anke rbaħnilhom kemm hom anke away. Ovvjament hemm ukoll l-esperjenza, tinsiex illi mill-Manchester City konna wasalna final sentejn ilu, semi-final sena l-oħra anke ta' qabel, ġifieri dal-aħħar snin konna qegħdin kwarti finali, semi-finali hekk, allura hemm ċertu esperjenza ċertu għaqda illi waslet sabiex finalment rebaħna Champions League ukoll. Erling Haaland 52 gol fi 53 logħba milgħuba fil-kompetizzjonijiet kollha ta' dan l-istaġun. Naħseb li n-Norveġiż kien il-pedina finali li kellkom bżonn biex taslu hawnhekk. U finalment tieħdu Champions League li titkellmu wkoll fuq it-tazzi Ewropej. Ħanibdew minn hemmhekk bħala gols anke fi snin preċedenti, is-City dejjem konna niskurjaw ħafna gols, jiġifieri għavolja konna nilagħbu bil-false nine u hekk. Li jagħmel Haaland illi l-għamet kellna punta propja, kellna dak l-striker illi kultant mix-xejn jiskurja. Kien anke punt ta' referenza wkoll. Allura kien jiġbed ċertu plejers liħ u l-plejers l-oħra kienu aktar liberi. Li naħseb li ġara din is-sena hija li fejn qabel konna noħolqu ħafna chances u r-ratio li niskurjaw kien wieħed kienu għalli ta' ma kienx daqshekk kollha din is-sena. Dis-sena ħloqna inqas chances però konvertejnihom aħjar. Bħala ratio, conversion ratio kienet iktar għolja. Għaliex għax tlifna jisu midfielder u għandna dak xi ħadd illi kapaċi tfal ballon ġo xibka. Issa ovvjament għandek plejers oħra bħal Mahrez, Bernardo Silva, De Bruyne ġifieri mhux kollox jiddependi fuq Haaland, però naħseb illi iva l-ewwel tagħmel sena tal-ġennu dan għadu ġej dera mill-ewwel u hat-trick wara ieħor. Naħseb illi għen ħafna mhux ħażin. Li għen ukoll illi l-aħħar 3 xhur Gundogan speċjalment Rodri donnom iktar splodew, jiġifieri forsi kun iktar lura ishom daqqa waħda kulħadd isu ingrana sew. Tajjeb wis. Ver, ħanġi naqra lik għax minn ġas smajna ma ħanerġgħu nisimgħu iżjed tarta minn għandek kaj. Mela, l-ewwel nett grazzi tal-li lejla tinsab posta u anki fil-każ tiegħek nixtieq li nifraħ sew lilek u anki l-partitari lokali ta' West Ham United għal-rebħ tal-UEFA Europa Conference League. Sinċerament, kont temmen li din is-sena stajtu tispiċċaw b'dan l-onur Ewropew fil-vetrina tagħkom wara 58 sena? Mela l-ewwel nett insellem lilek u semmija kif ukoll il-kollegi li fuq il-panel Antonello. Bażikament dis-sena ikollok daqsxejn aktar
fiduċa li tista' twassal għar-rebħ. Infatti sal-finali ġifieri sa semi-final il-West Ham kien għadha ma tilfetx logħba biex waslet hemmhekk. Is-sena l-oħra kellna diżappunt fl-Ewropa League għaliex fis-semifinali huma nqalgħu u ma telgħux għall-finali. Li deqitni ftit li ma' tim Taljan dejjem naħseb l-Ingliżi jbagħtu ftit. Mhux rigward players, imma rigward disciplina tattika. Imma fil-finali rajna li kien żball tad-difiża tal-Fjorentina illi mar id-difensur Mari biex jantiċipa meta hu kellu jirtira. Allura dak il-każ ma tistennijiex minn klabb Taljan to be honest, għax naħseb is-sistema Taljana u l-Fjorentina kien għadhom kif tilfu finali oħra, u naħseb il-coach Italjanu naħseb għamel biċċa xogħol tajba mal-Fjorentina biex wassalhom għal żewġ finali. Naħseb li kien hemm li l-West Ham ħadu deċiżjoni naħseb li iktar jagħtu każ il-Conference League għax wieħed ma jridx jinsa id-diżappunt li kien hemm fil-league. Ġifieri u dejjem baqa' jilgħab bil-players regolari fil-Conference League u ma serraħx fit-tazzi fin-norma meta tkun fil-Conference League, meta tara anke klabbijiet oħra kbar li pparteċipaw is-sena l-oħra anke dis-sena, jużaw qisu taħlita ta' players li jkunu qed jilagħbu regolari jserħu biex jużawhom għal-lig. Jekk tagħmel ftit sens għal-West Ham għax naħseb kienet l-unika opportunità illi huma jidħlu jerġa' fl-Ewropa League għaliex fil-lig ovvjament ma kienux sejrin daqshekk staġun feliċi. Ma naħseb id-direzzjoni wkoll kienet ħadet deċiżjoni tajba li fin-norma jkollok ħafna telf li ġej fil-lig. U normalment l-owners, chairman, etc. normalment id-deċiżjoni hija li tbiddel il-coach dan ma seħħx. Naħseb fl-aħħar mill-aħħar kellhom raġun għaliex irnexxielu David Moyes isalva fil-lig u jirbaħ ukoll tazza wara 43-44 years. Infatti, kont se nsemmilek id-deċiżjoni ta' David Moyes fejn rajna coaches oħra fil-inħawi li kontra tokkupaw il-klassifika kollha jibdlu l-coaches, Crystal Palace, minn Vieira Infatti tnejn biss ma nbidlux, tal-Nottingham Forest u tal-West Ham. Eżatt. L-Everton. Fuq naħat isfel dejjem sewwa, fuq naħat isfel. Eżattament, fuq żona qed titkellmu l-Everton, il-Leeds, il-Leicester. Intom bqajt iżommu sodi David Moyes li fil-ferma tiegħi apparti li d-deċiżjoni it paid off handsomely, naħseb illi kienet deċiżjoni diffiċli f'dak il-kuntest li tieħu Trevor meta tara turnover qawwi. Ekku għax fil-norma hija li l-coach jinbidel. Ġifieri hawnhekk rajna xi ħaġa differenti, mhux ġol-Ingilterra biss, ġol-liks kollha li hawn madwar id-dinja. Illi meta l-coach ikollu dik ir-run ħażina u jkollu terġa' tiġi f'petch oħra u petch oħra u petch oħra, normalment ħabta ta' Diċembru hemmhekk tittieħed id-deċiżjoni li jinbidel il-coach biex anke l-coach ikollu ċans biex jirranġa t-tim fit-transfer market ta' Jannar. Għalkemm jien m'iniex wieħed David Moyes mhuwiex wieħed mill-coaches favoriti tiegħi żgur għax il-logħba s-stil ta' logħba li juża huwa daqsxejn is-stil ta' futbol Ingliż antik, jiġifieri mhuwiex il-coach illi jilgħab xi futbol sabiħ. Naħseb anzi huwa aktar futbol tad-daqqa. Infatti anke bħal Paketa bata ħafna biex jintegra fit-tim u fis-sistema li jużaw. U bħalu kien hemm players oħra fil-passat illi meta jkollhom players li huma xejn kemm tekniċi. Niftakru li taħt Bilic Anderson kien għamel staġun tajjeb, anka nofs ieħor inbidel il-coach u Anderson ma rajniex iżjed. Infatti mar Lazio, l-West Ham xtraħ 45 million u l-Lazio ġew ħadu lura b'xi 5 million. Sewwa wis, Karl, nerġgħu niġu lura lik issa b'mod uffiċjali merħba u grazzi tal-lejla
ingħaqad magħna. L-istaġun ta' Roma, finali mitlufa fl-Ewropa, 6 post fil-kampjonat u eliminazzjoni fil-kwarti tal-finali tal-Coppa Italia mid-danni tal-Cremonese. Sar ħażin tista' fil-tram tagħkom. Referi Taylor. Ħan nitkellmu fuq Taylor żjed tard tibżax. Le ma rridx ninstema' bikkej għax minix it-tip li jien l-affarijiet inħobb ngħidhom dawk li huma ma biss naħseb kif li ġara Roma hija dejn. First of all, aħna spiċċajna dipendenti minn Dybala li huwa ħażin. Mela, center for bħal Abraham li għalija ħafna minn ma jogħġbux jinġobni ħafna trid tqis is-sena l-oħra dan skurja 26 gowl. Dis-sena l-logħba ta' Mourinho, inti Mourinho taf x'inhu hemm x'għalfejn nilabora miegħek. Abraham kien jagħmel ħafna sagrifiċċju allura mhux ħanejt l-impenn tiegħu, ma l-impatt tiegħu taħt il-lasta ma kienx tajjeb. Jiġifieri dawn ma affarijiet li jiġru plus sekkenna l-Belotti wkoll. Li jien hawn minni dejqu wkoll, jien jogħġobni Belotti. Belotti huwa bniedem titraħ fil-ground, għalhekk huwa sabiħ meta titkellem fuq il-futbol titmur tara l-logħb. Għax minn fuq it-television titlef ħafna. U taf kemm Belotti jistinka u jagħti għall-ballun. Naqqas timmaġinaw tgħid possibbli daħħal għandu album waħla għax litteralment jiġri u jagħmel l-impenn. Mela, l-istaġun tar-Roma. Kien hemm lapsu, kien hemm il-downs, naħseb it-turning point fil-kampjonat kien idro fl-aħħar ftit mal-Milan tal-wieħed wieħed. U mbagħad mhux ħanejt rema x-xugaman Mourinho għax mhux it-tip li jarmi x-xugaman, imma mbagħad beda jikkonċentra first of all kienet tazza Ewropea. Plus hekk tidħol inti awtomatikament fiċ-Champions League. U llum jiġifieri jekk inti ma tidħol fiċ-Champions League qed titlef ħafna. Kulħadd jgħid li rrid issa jiena it-tim tiegħi reġa' ma kwalifikax għax-Champions League. Din kienet fundamentali kieku ġiet ir-rebħa ma' Sevilla, imma ma ġarax hekk. Anzi, mbagħad trid tqis li fl-aħħar ftit nġibna l-kwalifikazzjoni fl-Europa League. Għax kieku ma kienx il-penalti ta' Dybala, fil-fatt konna nirriskjaw li ġu nabbuża minn Juventus u aħna morru Conference u ma jmorru Europa League. Mela, ir-Roma li ġara sfortunatament bdejna fuq ħażina. L-er li ma sabx jisu dak ir-ritmu sfortunatament minħabba l-fatt li weġġa Wijnaldum. Mhux qed insemmi plejer kwalunkwe, jiena lija għalkemm il-pik tiegħu laħqu ma' Liverpool xorta jibqa' dak il-plejer li huwa fondamentali. Sfortunatament. Kont saqsik kemm affettwaw l-istaġun tagħkom id-diversi injuries li kellkom fuq plejers bħal Dybala, Wijnaldum diversi plejers importanti. Ħanejdlek ara. Meta jkollok il-lussu, mhux għax hawn il-ħabib tagħna qed nitkellem hekk, jkollok il-lussu tal-Manchester City. Dik hija storja oħra għal kull coach. Pereżempju, all right, De Bruyne jibqa' De Bruyne plejer mill-iktar li joġobni stilla u affarijiet hekk. Imma taħroġ il-De Bruyne iddaħħal il-Foden. Hemm differenza pereżempju inti l-lum irid ikollok skwadra sewwa li mhux 11 biss tajbin u l-oħrajn meta jinqalgħu ikollok antitezi tat-tim, irid ikollok minimu 24 plejer li huma tajbin. Issa, ir-Roma għallaki li din is-sena soffrejna minn ħafna injuries, anke key players u hekk, l-affarijiet ġew kif ġew, apparti minn hekk fl-Ewropa naħseb jiena ma nafx għandi stanka ddaħħal il-sħabna tal-panel hawnhekk, jekk kien hemm jien fl-opinjoni tiegħi meta ġew final qed naħseb jiena l-uniku tim li kellu l-ikbar chances li jerbaħ it-tazza kienu Roma. Tgħidli l-għala, mela għandek il-Manchester City jagħmlu lek logħba stellari bħal dik ma' Real Madrid ġifieri issa tawhom whitewash fis-sens il-Real Madrid kulħadd jaf x'inhu, imma meta tibda tara il-Manchester City għaddejjin hekk. Inter all right, mind you, final labtu tajjeb jiġifieri u rażżantuhom ftit. Ma ġiġ dik il-gala għadha mistennija. Fil-fatt tara naqra fil-professjoni dawt fuq il-kodba tal-imħatri, Manchester City saħansita kienu qed kwotati
1.2 li jollu tazza kontra 8 tal-Inter, eh? Roma u Sevilla kienu naqra iktar bilanċjati jekk il-memorja tiegħi tinni tajjeb. Verek il-preferenza ma nilabx allura ma nagħtix każhom dawk l-affarijiet sorry. Ma nsegwihomx, ma nkunx naf. Imma anke għall-Fjorentina, l-West Ham jibqa' tim Ingliż, jibqa' tim b'saħħtu. Jiena personali rebħa tal-West Ham iktar milli rebħu l-West Ham ngħid iktar tilfu għall-Fjorentina, ġifieri kien hemm dak l-effett. U aħna ġara li ġara, għajna niġġiebdu deċiżjonijiet arbitrali vili meta tarhom fil-ground anke kien hemm iktar għax jiena kif taf inti mortna attendejt ġewwa Budapest kienet esperjenza. All right, mhux se ngħidlek kara, mhux se ngħidlek sabiħ ħafna, ma tagħmel pjaċir ikun hemm dik l-atmosfera fil-ground. Hija storja oħra anke inti l-logħba tgawdi anke tibda tara l-moves kif qegħdin jkollok il-views tagħhom kif ikunu skjerati ir-Roma. Imma sfortunatament issa l-istaġun għadda, rridu nħarsu l-qoddim, kwalifikajna l-Europa League, nemmen li r-Roma ħerġu jkunu hemm l-Europa League u li xtaqt l-iktar onestament jiena lija wieħed mill-iktar kampjonati taċċajt għalkemm insegwih fid-dinja u l-Italja. U xtaqt li ħadna l-Europa League aħna r-Roma biex inkomplu niżmaskeraw il-kummedji u l-fażullaġni li hemm fil-kampjonat Taljan. Jiddispjaċini ngħidha b'afsa ta' qalb imma meta tqis ir-Roma dawn l-aħħar 4 snin, semi-final Champions League, semi-final Europa League, semi-final u final mirbuħa Conference League, final mitlufa kif kienet, iġalek taħseb tgħid x'inhi dilemma. Tgħid x'inhi dilemma daw kif ilhom, orrajt, tiġrija differenti. Għandek il-logħba ta' Mourinho aktar adattata tal-180 minuta forsi milli għal-tragward sħiħ. Imma toqgħod tara dawn l-affarijiet, tibda tgħid daw kombinazzjonijiet. Ma nafx intom forsi jekk biex tal-opinjoni tiegħu wkoll. Imbagħad tim imullek daqshekk tef fl-Ewropa, mbagħad ma nġabarx ġew l-kampjonat domestiku ta' pajjiżu. Għalija jiena r-Roma li ġew 6 post stennejt b'4 u l-5, biss imbagħad l-inġeris kienu fatali għalina minħabba l-kammino tagħna fil-kampjonat. Grazzi Karl, mela, immorru l-ewwel waqfa ta' riklami ibqgħu magħna għaliex id-dibattitu ser ikompli wara dan il-blokk. Bqgħu magħna. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Waslet il-logħba tant mistennija mid-dilettanti tal-Formula 1, il-logħba F123 li tistgħu ssibu mingħand Game Breaker fuq PlayStation 4, PlayStation 5 jew Xbox. Il-logħba tinkludi wkoll it-trakka l-ġdida ta' Las Vegas li fiha u fit-trakka l-oħra kollha tal-Kampjonat Dinji tal-Formula 1 ta' dan l-istaġun intom se tkunu tistgħu tisfidaw liċ-Champion tad-Dinja Max Verstappen, lill-Aston Martin ta' Fernando Alonso u l-isfijiet l-oħra kollha li qed isuqu fil-kampjonat ta' din is-sena. Fottom Sir Lewis Hamilton, Charles Leclerc u Lando Norris. Għalhekk, kunu ċerti li tirrikorru fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Birkirkara biex tibbukkjaw il-kopja tal-logħba F123 għal din is-sena.
u niggarantilkom jien li mhux se toħorġu ddiżappuntati mis-servizz mogħti kif ukoll il-kwalità tal-logħba li din is-sena hemm tistenna lid-dilettanti kollha tal-Formula 1. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-Kamra Sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Naħma l-uqa t-tini parti tal-programm botta u risposta fejn il-lejla sejrin niddiskutu t-tazzi Ewropej. Nħeddukom biex min irid jintervjeni magħna. Jagħmel dan billi ħan il-kumment tiegħu fis-sezzjoni illi għandna miftuħa likom ma' din ix-xandira. Bel xejn. Karl għalilna li kien qed jassisti għall-finali b'mod dirett. Kienet u Trevor, tom il-finali rajtuha fil-ground? Kurosità. Mela, jina kont Praga. U int kienet? Le, ma rajtix live ta' ġifieri rajta u Malta. Mela, Trevor u Karl. Nixtieq nisma' naqra minn għandkom fuq l-esperjenza tagħkom fil-grounds rispettivi fejn kontu qed taraw il-logħba. Ibda, Trevor. Le, bażikament l-atmosfera kienet waħda eċċezzjonali. Kulħadd jaf li s-support Ingliż huwa wieħed b'saħħtu. Niftakru l-allocations tal-biljetti kienu veru limitati, l-istadium kien żgħir, kien 20,000 ruħ biss. Ġifieri għall-finali naħseb ta' tazza Ewropea kien daqsxejn żgħir. Ingliżi bla biljett marru l fuq minn 27,000 ruħ. Imma kien hemm il-fan zones kienu kollha mimlija barra l-pjazzezz, kien hemm atmosfera sabiħa, infatti l-organizzazzjoni kienet waħda tajba, infatti is-sindku ta' Prag għal min kellu l-biljett kellu trasport xejn pubbliku għal waqt il-nob għal waqt il-finali ġifieri. Ovvjament, fortunatament kien hemm l-esperjenza tal-pitch ta' dak l-inċident ta' dik it-tazza li naħseb jittappa l-ambitu sportiv li naħseb mhumiex affarijiet sbieħ li għandna naraw fil-futbol u kien hemm inċident żgħir ieħor barra imma kien veru żgħir għax l-ultras tal-Fiorentina provokaw il-supporters tal-West Ham imma l-ammonti li kien hemm Ingliżi naħseb li kienet naqra out of the way. Il-pija, l-atmosfera kien hemm atmosfera sabiħa, kant anke l-Fiorentina l-ultras wara l-asta għamlu spettaklu sabiħ ukoll naħseb li kienet finali fl-atmosfera denja tagħha. Karl, minna ħatijak. Mela, pratikament fil-fatt Budapestija jiena nħobb parti minn hekk inħobb ħafna l-arti. Nħobb ħafna l-kultura u perswas anke li Praga jiena lija huma cities meraviljużi anke tqis fiċ-ċentru ta' Budapest kien hemm park enormi vera sabiħ u pjaċir taraħ. L-atmosfera kienet sabiħa anke l-Ispanjoli, pereżempju kon f'kurva kif kien hemm Romanisti u ta' Sevilla ġifieri. Il-feeling li għati ground hija xi ħaġa sensazzjonali għalfejn għax inti qed tgħix iktar. Il-futbol x'inhija logħba fejn tqanqal is-sentimenti ġifieri tibda tħoss meta darba jien kont eżatt faċċata ta' fejn bdew jarmaw is-supporters tar-Roma tibda ta' Rom tgħiddaw. Inkredibbli, anke hekk irnexxilhom jagħmlu spettaklu ta' min ukoll jgħid li anke s-Sevilli għandhom support sabiħ ġifieri tuħu pjaċir hekk.
Bħala City mbagħad they were very friendly, ġifieri jgħinu kien nies u hekk anke l-fan zones kienu vera sbieħ. Pereżempju fil-fan zone ta' Roma ġew players tal-passat bħal Del Vecchio u affarijiet hekk. It was nice as an experience. U anke pereżempju bħala sigurtà u hekk. Ġifieri tidħol bla diffikultà jgħinuk. No. Malgrado tutto, ifimni. It was a very nice experience. U nissuġġerixxi minn qatt ma mar meta tkun tħobb il-futbol mhux li tmur final għax final it's a one-off occasion ta' tkun in a lifetime, imma li tmur ġol ground tattendi u hekk u tieħu il-feel u l-vibe hija xi ħaġa eċċezzjonali u anke inti tħossha. Il-bqija ma ngejklux. Jiena biex nkun qed kollox kont qed nassisti għall-finali ġewwa Milan. Biss li nista' ngħid huwa li minkejja li kien hemm kapjenza limitata ta' 46,000 ġewwa San Siro, l-atmosfera li nħolqot matul il-ġurnata sew ġewwa Pjazza Duomo mill-partitari tal-Inter kif ukoll fil-metro aħna msejrin għall-ground kienet waħda eċċezzjonali, tajb ukoll nirrimarka ċabċipa spontanja il-partitari tal-Inter għamilna fit-tmiem il-logħba nirringrazzjaw il-players tal-istaġun impeccabli illi Inter kellhom. Ħalli nitkellmu qassa fuq il-UEFA Champions League. Meta nitkellmu fuq Inter qabel xejn. Taħseb li il-fatt li Nerazzurri ma kellhom xejn jitilfu biex kienu kważi tista' tgħid huma l-iktar li tawkom kedda fil-mixja tagħkom lejn il-glorja jew taħseb li kien xi avversarju ieħor li tnassibkom iżjed minn Inter din il-mixja li kellkom dis-sena fiċ-Champions League. Li ma narajiex hija li l-Inter ma kellhom xejn jitilfu. Dawn kienu finali bħalna, kienu fil-finali bħalna. It-tnejn li aħna kellna x'nitilfu għax min jitlef ma jirbaħx il-Champions League u. Ma rridux ninsew li forsi Inter ħadd ma stenni jew se jkunu hemm meta tqis li fil-bidu tal-Champions League meta nkitelgħu il-gruppi ġewwa l-Barcellona u l-Bayern kulħadd kien qed jgħid se jgħaddu dat-tnejn u l-Inter se jibqgħu barra, Ifhimni ma mbagħad tiltaqgħu mal-Benfica u kellhom logħba tajba wkoll anki away. Qalaw lil Milan l-Inter ġifieri mhux xajta wkoll il-Milan qalaw in-Napoli. Ovvjament naħseb illi bħala triq tagħna kienet titqal għax tiltaqa' l-ewwel mal-Bayern u mbagħad tiġi mar-Real, ifhimni ma tistax tiġi eħfef minn hekk żgur. Fis-sens itqal minn hekk. Il-pressjoni kienet tidher fuq il-Manchester City forsi wkoll anki ċertu players bderu nervużi. Konna ġejjin minn season twil ukoll, logħba oħra anke fil-lig kien hemm mumenti fejn qegħdin nilagħbu tliet logħbiet fil-ġimgħa tal-lig, dawk il-logħob illi ma kinux saru. Kellek l-FA Cup ukoll, ma ninsewx il-World Cup li kienet f'Diċembru illi kellna ħafna players bħal klabs oħrajn imma naħseb is-City iktar illi kellna ħafna players qegħdin fil-World Cup ukoll. Forsi tidher illi l-Inter l-iktar li tawna kedda biex tgħidu hekk. Però tim Taljan dejjem tim Taljan, l-Inter raw kif jagħmlu biex jalquna, mhux li ħolqu xi ħafna laqqas l-Inter sewwa ġifieri bħala possess kien iktar City, però bħala wings u fin-nofs l-Inter nexxielhom jalqu tajjeb. Naħseb illi l-Inter ukoll wara l-gowl ħarġu iktar u mbagħad biex ifittxu il-gowl ta' draw. Tajb ħafna. Karl, fuq l-arbitraġġ naf li ġob dejt it-tambar u anke qabel il-programm semmejti li tinkwita x'ma nitkellmu fit-tielet parti tal-programm. Imma tajjeb li nagħtu naqra mertu lis-Sivilja ukoll. Illi rabtu il-UEFA Europa League seba' darba fit-18-il sena illi mhix ċajta. Issa, x'trid tiddiskuti miegħek anke l-mertu tal-Ispanjoli anke fid-dawl ta' dak li rajt inti fil-finali,
meta fit-triqthom dawn anki eliminaw avversarji iktar kwotati minnhom bħal Juventus u Manchester United. Mela, ifimni, s-Sivilja. Jiena bl-ebda mod ma naqqas mill-mertu tas-Sivilja. Imma kif ġie l-andament tal-logħb sewwa, kien hemm rajna spunti sewwa. Mela, issa nixtieq ma tista' tkun diskussjoni open anke mal-panel hawnhekk flok nodu isu. Kollha volli min irid jintervjeni jista' jintervjeni. Jien nixtieq, issa forsi kelli xi birra ekstra waqt il-logħba ma biex ma tarax penalti daqshekk qawwi. Waqt dik il-logħba meta mbagħad li tara, jien pereżempju rajt is-City mal-United. Naħseb il-ħabib tagħna Kenneth ħajr rimarkaw ukoll. Naħseb das kemm kien ċar il-penalti kien Roma mas-Sivilja. Iktar milli ingħataw il-Manchester United fil-final mas-City. Taf qed ngħid tal-final Il-finali jiena ma rajtix għax kont qiegħed impenjat. Forsi sta jitkellem Kenneth fuqha. Jien rajtu iktar ovvja li kien tar-Roma milli kien tal-United kontra s-City fil-final tal-FA Cup. Ifimni, ta' fuq Grealish, idejah ma kienetx miegħu, ġifieri issa minn bedejt li mhux intenzjonata. Jiena nħoss li ħavolja kontra t-tim tiegħi ma naħseb kien penalti dak ġifieri ta' Grealish. Jiena rajta tar-Roma ma' Sevilla u sinċerament ġifieri ir-Roma dejquni, tgħid li ma fiex dejquni. Dal-ħafna teatrini l-ħin kolli għaw il-plejers mal-art. Per eżempju, kien hemm dak Tammy Abraham laqqas biss laqtu beda jdur mal-art f'hemm minnhom fl-ewwel. Għażarbu ma wiċċu? Nibda qas biss laqtu. U le beda jdur xejn. Tinduna jew tim ta' Mourinho, ġifieri b'kull rispett naf li hawn tal-Inter ukoll. Imma huwa il-mod kif joħroġ huwa anti-futbol. Issa jiena mhux qed ngħidlek għax għandna Guardiola huwa stil differenti, imma lan ta' kull tim ta' Mourinho huwa jiġġieled mal-coach, jiġġieled ma' kulħadd, jiġġieled mar-referi. Sorry, ma dak ma nħoss li huwa futbol sinċerament, ġifieri naf li forsi mhux ħataqbel miegħi, però mhux opinjoni qed nitkellmu għal hekk mhux tidħol. Jien nixtieq li Roma għandna resources li għandkom il-Manchester. Le, ovvjament ifhimni, dan l-Italja. X'taħseb Antonello? Ma nafx ma jixtiequx dawk ir-risorsi. Ifhimni l-lik Ingliż u iktar saħħu mill-lat ta' finanzi ġifieri. Ma jixtieqx ikun fil-pożizzjoni jew ta' Kenneth jew kellha ta' supporters ta' Manchester United illi tal-waqt ser ikollhom manager. Ifhimni, u hemm oħrajn u hemm minn Newcastle, hemm Chelsea, hemm minn Liverpool, ġifieri hemm ħafna timiet. Eżatt, biss biex ma naħarbux mis-suġġett. Nerġa' npoġġi il-referi fuq l-iskaffa issa u nħallu ħadd-tielet parti għax hemm kumment ieħor li xtaqt ngħaddi Kajl, Sivilja. Le, Sivilja għandhom tim tajjeb. Biss kieku ma kienux dawk l-episodji, Sivilja qatt ma kienu jirpulhom ir-Roma. Għax inti di kellem l-Amela kienet waslitlu second yellow card, ma tajlux. U kien hemm plejer ieħor. Ir-Roma mbagħad għajjew, anzi waslu. Bela mhux anke l-injury time, intom rajtu għal ġifieri l-logħba l-injury time tal-extra time. Jien naħseb fejn jidħlu fouls u dawn l-affarijiet naħseb in-naħa ta' tnejn ikun hemm xi ħaġa. Jekk taqbad it-tim, jekk taqbad staġun sħiħ, ħajkollok parti li ħajkun favoriti. Imma Dan Taylor famuż, ġifieri ġlieda ma l-istess Guardiola, ġlieda ma Klopp, ġifieri ma qed ngħid xejn. Le, qed ngħid fuq il-fawż waqt il-logħb. Jekk ma kienx, jekk nieħdu pereżempju ħaġet l-istatistika li żballi li jagħmlu il-VAR ġewwa l-Ingilterra, il-West Ham kienu l-iktar penalizzati li jkollu. Jekk mhux sejjer żball huwa il fuq minn 22 punt li kieku għandhom iżjed li kieku l-VAR mexa bis-sew. Imma di mhux farsa allura l-VAR. Imma dik hija parti mill-logħba, jiena naħseb il-VAR naħseb jien raġa naqbel miegħu ta' nkun onest, jien nippreferi l-logħba li tibqa' deċiżjoni arbitrali. Lejna fil-VAR foltieri.
Għax mhumiex konsistenti dik il-problema, għalmenu referira dak il-ħin għad deċiżjoni fuq li dak il-ħin. Imma li qed taraħ li huwa penalty ċar u ma jgħatlux għal-var, jien ma żmien ma. Għax qed taraħ issa. Għalek skużi, jiena li għal-var jisqa tibirek is-ser sar. Flok jagħmel ġustizzja. U l-istess episodji daqqa jituħ, daqqa ma jituħ, daqqa tkun safra, daqqa tkun ħammer, ġifieri. M'hemmx il-konsistenza naħseb. Issa dawn tinsiex, dawk il-kameras kollha ġieli ma jaqbadix blanglu li suppost qabada minn ieħor u jiġi ma jidher xejn u jibqa' kollox għaddej. Ġraw ukoll bejnhom mhux għall-Ingilterra da ġifieri nitkellem in ġenerali ġifieri l-Italja u postijiet oħra wkoll. Ġifieri. L-arbitraġġ mela ħallissa nkompluha. Marċinjak l-uffiċjal li mexxa l-finali. ċertu deċiżjonijiet illi fil-fema kienu naqra diskutibbli wkoll. Kalima titkellem. Ta' Champions League. Champions League. Okay. Kif rajtu? Sa fejna fina ma sal-ebda żbalji fis-sens ir-referi ta' Champions League final huwa wieħed mill-aqwa referis tad-dinja ġifieri dan kif il-World Cup u hekk. Sinċerament, fimni ma kellux ħafna xi deċiżjonijiet għax. Ma kellux xi deċiżjonijiet kbar. Kbar fis-sens li. M'għandix in-noti qudiemi imma anzi għandi n-noti qudiemi kien hemm xi karti sofor. Fhem minnhom ta' karta safra lil Haaland u lil Goel nagħna għax jisu baqaflu fin-nofs Haaland u l-oħra imbuttaħ u tom karta safra 2. Fis-sens bħala extra time. Forsi kien hemm xi fawls li setgħu ingħataw. Dik in-nota minn se nagħtu wkoll in-noti li użajt fil-video. Sinċerament, pjuttost dawn l-affarijiet żgħar huma jiġru f'kull logħba, inti tara deċiżjonijiet li influwenzaw riżultat illi jbiżlu l-logħba, illi referi jiżbalja huwa uman bħalma jiżbaljaw il-plejers. Inti ma tistennix plejers li jitħallsu l-miljuni, jitħallsu iktar mill-referees jiżbaljaw ċertu żbalji, jisiru wkoll għax huma umani fl-aħħar mill-aħħar il-gvern. Li jkun hemm naqriet fid-deċiżjonijiet li jkunu split of a second huma aċċettati, li ma jkunx aċċettat l-ovvju li ma jingħatax hemmhekk wieħed ma tarġieħu pjaċir f'dak il-supporter ta' dak it-tim partikolari għax ikun ovvju. Ma li jkun żball żgħir u affarijiet tal-logħba, il-logħba tal-futbol u dik li jagħmilha sabiħa l-logħba tal-futbol fl-aħħar mill-aħħar. Biex inkompli qatt ma qed tgħid intina sinċerament ma niftakar l-ebda episodju li qed tisma' ir-referi żbalja jew kien kontri jew favorina, ġifieri sinċerament issewa x'għaddi ġimgħa ma niftakarx jew inkella forsi bil-ferħ tar-rep ma nafx insejt ukoll. Sewa miss, mela, ħammorru għal waqfa oħra ta' riklami bqgħu magħna għaliex wara din il-waqfa ta' madwar 3 minuti id-dibattitu jerġa' jkompli bl-aħħar parti tal-programm.
Multi Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Waslet il-logħba tant mistennija mid-dilettanti tal-Formula 1, il-logħba F123 li tistgħu ssibu mingħand Game Breaker fuq PlayStation 4, PlayStation 5 jew Xbox. Il-logħba tinkludi wkoll it-trakka l-ġdida ta' Las Vegas li fiha u fit-trakek l-oħra kollha tal-kampjonat dinji tal-Formula 1 ta' dan l-istaġun intom se tkunu tistgħu tisfidaw liċ-champion tad-dinja Max Verstappen, lill-Aston Martin ta' Fernando Alonso u l-isfijiet l-oħra kollha li qed isuqu fil-kampjonat ta' din is-sena. Fottom Sir Lewis Hamilton, Charles Leclerc u Lando Norris. Għalhekk kunu ċerti li tirrikorru fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Birkirkara biex tibbukjaw il-kopja tal-logħba F123 għal din is-sena. U li garantilkom jien li musta toħorġu diżappuntati mis-servizz moti kif ukoll il-kwalità tal-logħba li din is-sena hemm tistenna lid-dilettanti kollha tal-Formula 1. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Daniels Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura t-tielet u l-aħħar parti tal-programm Botta u Risposta fejn l-lejla flimkien mas-segretarju tal-Manchester City Supporters Club Kenneth Caruana, is-sindku ta' San Juan u partitarju ta' West Ham United Trevor Fenech u l-partitarju ta' Roma Karl Parnis qegħdin niddiskutu ftit it-tazzi Ewropej illi intemmew matul dan l-istaġun. Tiftit aġġornamenti Spanja-Italja beda it-tieni taqsima, r-riżultat huwa 1-1 ta' is-semifinali tal-UEFA Nations League. Fil-waqt il-aħbar sensazzjonali li daħlet mit-tazza tad-dinja tad-darts li llum bdiet ġewwa il-Ġermanja, l-Irlanda ta' fuq ta' Daryl Gurney u Brendan Dolan jiġu eliminati minn Franza. Franza tirbaħ il-konfront 4-1 le fil-fatt huwa gruppi daw. Skużawni, tilfu l-ewwel logħba tal-grupp li taf ukoll tikkomprometti in-mixja tan-Nord Irlandiżi fil-prosegwu ta' dat-tournament. L-Irlanda rebħet 4-1 mat-Tajlandja u bħalissa bdiet il-logħba bejn il-Belġju ta' Tim Huybrechts u Dimitri Van den Berg li qed jilagħbu kontra il-Finlandja. Nirringrazzjaw ukoll il-Noel Tabone u l-Emanuel Cardona tal-auguri tagħhom għandna proset tal-programm grazzi lilkom illi isseguna u li għamiltu staġun ieħor tista' tgħid. Isseguna niġu nista' biex inkomplu naqra d-diskussjoni. Trevor, jekk neskludu l-finali matul il-kompetizzjoni, intom rajtu diversi wirjiet konvinċenti, speċjalment kontra l-Ejżet Alkmaar u kontra il-Gent. Qabel miegħi meta ngħid li matul l-istaġun intom rajtu li intom watim fil-kompetizzjoni f'robet bħal dawn? Naħseb bħala kwalità, naħseb id-differenza kienet illi fl-Ewropa, mhux fl-Ewropa League, fil-Conference League, skużani, naħseb ikun hemm clubs li jkunu inqas minn ħaddieħor. Fis-sens meta inti ġej mill-Premier League Ingliż naħseb jekk kif għadlek qabel Moyes der li xtaq tazza u naħseb anke l-klabb xtaq tazza wara ħafna snin, naħseb li dik tagħmel id-differenza.
għal fatt li wkoll is-sena l-oħra għalkemm kien hemm it-Tottenham li Tottenham ma rnexxilhomx għaddu mill-grupp. Bisser il-baljat. Ġifieri għaliex ma tawx importanza. Naħseb tazza bħal din hija tazza importanti illi klabs bħal West Ham illi għadhom mhumiex one of the top 4 tal-Ingilterra, imma xorta jkunu b'saħħithom biżżejjed għal din it-tip ta' tazza. Kif qalu sew, bdew isemmu il-finanzi tal-Manchester City, tikkomparaħ ma' tal-Roma, tikkomparaħ ma' klabs oħra ġewwa l-Italja. Il-West Ham mhuwiex laqqas l-istess livell tal-Manchester City, imma r-riżorsi, il-finanzi huma aktar, il-pagi jkunu aktar b'saħħithom. Jiġifieri biex jattiraw plejer, aħna ma ninsewx li il-West Ham nafu 45 miljun għal Skamakka illi ma marx tajjeb jew ma ffitjax mas-sistema li aktar naħseb li huwa ma ffitjax mas-sistema, imma fl-eventwalità dawn tafu 45 miljun fuq Skamakka u 40 miljun oħra fuq Paketa dawn bejnietom dis-sena għandek 85 miljun. Totali l-West Ham nafqu trasferimenti 175 miljun li huwa ammont sostanzjali. Ma naħsibx li klabb ġol-Italja jinvesti daqshekk flus biex jagħmel il-kampanja ta' trasferimenti tiegħu. Daħlu mit-televiżjoni 81 miljun din is-sena li huwa inqas mit-tim tal-aħħar tal-Premier League. Issa, il-West Ham daħlu il-fuq ma' 85 miljun li telgħu tal-rebħu l-finali. Barra television rights tal-Ingilterra li huma ħafna. Issa, tinsiex jekk klabb mill-Ingilterra jitlab mid-Championship il-fuq jieħu ħafna iktar drittijiet. Dak li jirbaħ il-finali tal-playoffs biex titla mill-Ingilterra mill-Championship tal-Ingilterra għal-Premier League jieħu iktar mill-li xi ħadd jirbaħ il-League ta' Championship għax ikollok aktar lob. Jiġifieri id-drittijiet televiżivi ġal-Ingilterra huma fenomenali, il-flus huma kbar. Ovvjament investew li l-viewership tikber mhux biss ġol pajjiż imma tinxtaret ma' pajjiżi oħra u naħseb dawn il-pakketti finanzjarji li jdaħlu il-klabbijiet Ingliżi jagħmluhom għalhekk naħseb li huwa l-aktar lig attrajenti li jeżisti ġol kampjonati Ewropej. Jekk kienux l-aqwa tim wieħed irid jara fuq li ma bażi l-aqwa tim, naħseb li kienu l-aqwa tim għax fl-aħħar mill-aħħar huma rebħu it-tazza, naħseb dejjem il-klassifika jew il-partiti ma jiksbux fl-aħħar mill-aħħar li ma titlefx logħba ġo koppa ġo tazza ġifieri tal-Ewropa naħseb tagħmel differenza u naħseb għax ikun ħaqek tirbaħ it-tazza. Tim nixtaq tiddiskuti mill-UEFA Europa League huwa l-Union Saint-Gilloise it-tim li miegħu jilgħab il-plejer internazzjonali Malti ta' ditewma tajjeb ngħidu li is-Saint-Gilloise waslu sal-kwart tal-finali meta ġew eliminati mill-Bayer Leverkusen biss tewma tajjeb ngħidu wkoll illi għamel 3 assists matul din il-kompetizzjoni. Kemm dawn il-wirjiet tal-plejer internazzjonali Malti jew jistgħu janguraw tajjeb għall-futur sew tiegħu. U kif ukoll għall-fejle tal-tim nazzjonali Malti tal-futbol lokali ġenerali. Teditewm huwa plejer eċċezzjonali m'hemmx għalfejn ebda introduzzjoni għalih ġifieri huwa plejer li rnexxa fost plejers oħrajn li rnexxew ukoll kellna l-Michael Mifsud, l-Andres Kembri. Ġifieri kellna ħafna plejers l-Malta il-Bużu. Hemm lista ta' plejers Johnny Buttigieg li kienu ta' suċċess barra minn Malta. Biss isu dan it-tragward tiegħu kien naħseb wieħed mill-iktar li lħaqna. Tewma huwa l-iktar plejer Malti li javvanza f'kompetizzjoni Ewropej. Issa,
Mela, dak huwa ta' speech sabiħ, first of all anke l-isem ta' Malta u reputazzjoni ta' Malta. Biss bħala missier li għandi tifel tiegħi jilgħab il-futbol imbagħad ninkwita ftit, speċjalment meta niġu fil-livell lokali minħabba l-fatt. Skużani switchajtlek fuq il-futbol lokali issa wkoll, imma xtaqt ngħaddi dal-argument. Qed jiggwadanjaw il-ftit imma qed ibatu l-ħafna. Il-għala, għax hawn Malta sfortunatament flok jiena kontra li hawn l-influss qawwi ta' ħafna barranin, dejjem jien nippreferih kieku l-kampjonat baqa' bi 3 barranin biss, minħabba l-fatt li it-tfal tagħna qed jintilfu along the way. Jien ma nixtieqx li din ta' teditew ma tkun l-exception, imma nixtieq li tkun ir-realtà ħajja għal ħafna players bħalma ġara l-Iżlanda. Pereżempju Iceland, jien nifhem li kont immur żgħir naqali ma' missier konna nerbħulhom. Illum naqas nibdew magħhom. Sistema ta' Iceland hija xkulħadd isemmi l-Iżlanda. L-Iżlanda għandhom sistema kompletament differenti u r-raġuni ta' fali x'inhi mhux għax huma investew fl-isport, huma hemm l-ebda plejer jilgħab ġol Iżlanda. Issa, eħa nimxu minn hemm ukoll imma x'inhu jiġri? Aħna qisu l-plejers tagħna l-aħħar darba konna kellna laqgħa tan-nursery ta' tfal. Bdew jgħidulna li 0.1% biss ħernixxew da tfal. Meta tqis is-sagrifiċċju qed isiru tal-ġenituri, it-tfal tagħna isu qed inħosshom maħnuqin. Ma rridux inħaltuhom pereżempju ma' tfal barra minn Malta. Kellu l-opportunità anke li nsifer bit-tifel tiegħi diversi postijiet u fosthom morna wkoll rajna l-faċilitajiet ta' Carrington tal-Manchester United ta' tfal, il-ground tas-City u l-faċilitajiet li għandhom is-City huma differenti ħafna iktar minn tagħna. Issa, ta' teddew tewma li avvanza hija xi ħaġa sabiħa. Imma ma nixtieqx li dik il-milestone tibqa' biss għan-nukleu żgħir, fil-fatt inti stess. L-uniku wieħed li għamel hemm fuq. Kemm hu sbaħ kieku jagħmlu iktar tfal Maltin hemmhekk. X'hemm bżonn isir għat-tfal tagħna. Ġifieri din hija realtà li għalkemm ma nixtieqx tibqa' sabiħa l-ftit, imma tkun realtà lonġieva għal ħafna tfal. Apparti minn hekk hemm inserta ġo tim l-Onwells. Ma kienx xi tim li ġifieri bil-ismijiet imma il-futbol kif naraw mhux dejjem jintlab l-isem imma jkun bir-rieda u d-determinazzjoni. Ġifieri importanti aħna mela li t-tfal tagħna u nixtieq għalkemm qed niddiskutu l-andament Ewropew, nixtieq nitkellem ukoll naqqada li għax aħna l-futur. Il-futur nixtiequ aħna naraw mela bħal teditewma dak kif wasal. Ovvjament, rieda sagrifiċċju impenn. Imma il-pat ta' teditewma sewwa. U kien plejer skartat minn ġo Franza wkoll. Ġifieri le, fil-prost konċjali eżatt. Il-nexxa aħna l-Maltin għandna saying li jgħid l-imbarazz ta' ħaddieħor teżor inserta issa dik l-istilla fuq u isu biex pereżempju bħalissa West Ham u Roma għaddejn bid-diskorsi ta' Skamakka. Ġifieri Skamakka huwa kien plejer ukoll tar-Roma, ġifieri mill-Vivajo tar-Roma u naraw li Roma bħala Vivajo għandhom tajjeb ħafna. X'inhu jiġri? U di hija problema fil-futbol tal-lum. Sfortunatament. Jiena mhux hekk ngħid. Jiena ngħid minn dawk it-timijiet kollha li kienu fil-finali klabs Taljani. Kemm hemm Taljani. Għax hekk qed tikkompara llum Hemm argument ieħor mbagħad kemm hemm tfal Taljani li kapaċi jagħmluha fl-ewwel tim. Jien pereżempju ħansemmi l-Kastal Inter għax ovvjament huwa t-tim li iktar insegwi. Ma tistax tpoġġi tifel fil-Calderon ta' San Siro għax mal-ewwel żball se jsafulu. Volderi, forsi Manchester City għandhom pereżempju dik anke daħħal kienet fid-diskussjoni ma nħalluhx hemmhekk wieħed kellhom iżjed paċenzja irawmu ċertu plejers bħal Foden illi llum qed jimdu l-frott tiegħu. Iva, ma jektibu l-eżempju kif qed issemmi l-Manchester City u jista' jikkonferma huwa. Manchester City, il-transfer market, vera jonfqu 100 miljun fuq plejer, imma jġibu wieħed u dak li mhux tajjeb għalihom ma jeħduhx u jneħħuh. Dak li jibgħax dak idu niftakru din is-sena pereżempju City jista' jitkellem iktar fuq. City
mill-ftit li nara u osservajt kif jaħdem Guardiola. U jixtri dak il-plejer jew iġib dak il-plejer li għandu bżonn dawk li m'għadhomx tajbin għalih ineħħi. Ġifieri fil-verità, il-mod kif jaħdmu City mhuwiex tim illi għalkemm għandu il-flus u r-riżorsi iġib 5-6 plejers kull staġun, iġib dak li għandu bżonn u ma jġibx iżjed u jneħħi. Infatti bħala Manchester City għax kulħadd joqgħod isemmi kemm nof u eċċetera, però bħala turnout nagħmlu li jieħu wkoll minn ċertu plejers illi nġibuhom żgħar magħna, forsi ma jagħmlux il-grad, intuhom on loan u mbagħad sena ta' wara nbijgħu, ġifieri kellna ħafna plejers hekk anki goalers illi nkunu xtajnihom biex xejn biex ngħidu hekk, u mbagħad pereżempju nbijgħuhom 10 miljuni, 8 miljuni u dan. Kull staġun ikollok dawk il-plejers illi noħduhom, ovvjament ma jħuqux il-grad. Li mhux faċli tilħaq il-grad ġodda. Ma jkunx tajjeb għal Manchester City, imma pereżempju plejer tajjeb għal nofs il-klassifika. Mhux hekk jew mhux hekk jiġifieri. Ma xorta jkun livell ta' Premier League, imma mhuwiex ta' City. Pereżempju. Qed isemmi l-Abraham u hemm dak li marru mal-Milan, nsejt isimhom, huma ex-Chelsea illi dawn ma' Chelsea m'għandhomx ċans jilagħbu. Tomori. Dawn ma jilagħbux. ħafna drabi għaz ikunu majtin ma l-Ingilterra nazzjonal. Imma ġolli Italja jagħmlu impatt, hemmhekk tara d-differenza bejn kampjonat u kampjonat. Le, pereżempju kien hemm Luisa li kien ma City qed ma Aston Villa sejra fin-nofs. Konna beħħejnieh u dejjem jissemma li ħajaġejmu ma' xi tim ieħor, jiġifieri ikollok plejers li kellna l-Moj pereżempju dak l-Awstraljan. Konna ġibnihom beħħejnieh ukoll. Ikollok ħafna plejers kif hemm illi inti tixtri taħseb illi jagħmel il-grad. Da mhux ħaddhom tissapporti ħafna u tara li ma wasalx u mbagħad taqla xi ħaġa minnu wkoll. Kelli tistgħu tibdew tagħmluhom online b'xejn mal-Palermo wkoll għax għandkom l-opportunità għalija. Dik naħseb illi tgħallem ukoll illi aħna bħala City m'għandniex tim wieħed biss għandna ġol l-Indja, ġol Ġapan, il-Melbourne City, New York City, l-Amerika, l-Brażil, Baħaja. Daw kollha jkollok kumpanija kbira ta' sport. Għandek il-Girona wkoll ġo Spanja, ġifieri aħna bħala grupp qegħdin mhux ħażin bħala timijiet. Ma mill-Palermo wkoll illi dejjem għaddejjin on loans il-players. Ekku. Min tużaw bħala satellite clubs daw. Mela, kien Stana di kumment jekk jogħġbok, sorry, tħadlek hekk. Skużani. Fuq li qal Trevor, ma naqbel xejn, fuq li qal tal-Primavera u tar-Roma x'hekk hemm tim fl-Italja li dejjem jipproduċi l-plejers u jkollu rappreżentanza qawwija u r-Roma mhux Taljani jkunu tal-li jkunu Romanisti. Bħal mandkom l-Inter ma semmejtx il-Primavera ta' Roma. Imma, le. Jien bħala nitkellem mill-lat ta' Roma, ma fis-sens ta' Roma, hekk hemm tim fl-Italja li għandu influss qawwi mhux tal-li huma Taljani, tal-li jkunu Rumani tal-post. Naħseb huwa Roma. Mela, tibda għandek il-Pellegrini, il-Bove, għajdli, kellek il-Totti, kellek il-De Rossi, huma nies li vivajju hemm tajjeb u dejjem ipproduċa plejers tajjeb, pereżempju l-istess Frattesi, l-istess Kamara. Iva, kollox sew, imma ma nix nitkellmu dwar dak iż-żmien, għanet nitkellmu fuq iż-żmien tal-lum meta inti semmejt il-kampjonat Malti jonqos, eċetera, bil-barranin. Jiena qed ngħid illum Roma kemm għandhom plejer Taljani tagħhom li ħarġu mill-akkademja. Jien nista' ngħid inti semmejt kemm hu l-persentaġġ biex jagħmilha plejer Malti naqblu? Iva. Mela l-Italja b'dak l-investimenti kollha tal-akkademji kollha li hemm, bl-investimenti kollha li hemm, technical staff, eċetera, l-Italja joħroġ il-klabb massimu li joħroġ huwa plejer kull 5 snin. Issa, imma, eccetto Roma. Forsi Antonello li jsegwi ħafna forsi il-kampjonat Taljan jista' jikkonferma dan. Mhux ħammerik għax ma nisegwihomx dan, imma milli rajt jiena naħseb jekk hemm klabb Taljan li investi ħafna ġol players żgħażagħ
u mill-akademja tagħhom naħseb huma Sassuolo jiena naħseb. Mela issa ġiel dak il-punt, mela biex tkun taf, is-Sassuolo huwa satellite, pereżempju is-Sassuolo għandhom ħafna players kienu ex Roma x'jagħmlu bħal Frattesi. Iġbuh tajjeb anke l-istess Pellegrini tiftakru Antonello Pellegrini kien ma' Sassuolo l-kapten ta' Roma. Mela, issa ukoll ġew xi players oħrajn Sassuolo dik is-sistema tagħhom jieħdu l-players li jkunu jidhru promettenti minħabba raġuni oħra jiġu skartati minn ċerti timijiet fosthom Roma ġifieri Dik li Sassuolo temmen fiż-żgħażagħ Taljani jew f'dak li diġà fil-kampjonat. Klabb żoħra le, allura Sassuolo jieħdu l-mertu f'dak il-każ. Le ma minuta bħala tim ir-Roma huwa dak it-tim l-iktar li għandu players mhux tal-li huma Taljani, tal-li huma Rumani, kellek tara l-percentage. Pereżempju l-Inter għandhom wieħed tajjeb, huwa super tifoso wkoll, fakkarni waħed ismu Antonello jekk jogħġbok. Tajjeb ħafna da, fullback, x'ismu mhux Darmian. X'ismu hija? De Marco. Pereżempju bħal daw għandhom wieħed l-Inter. Il-vajo tal-Inter pereżempju. Issa aħna Roma għandna. Dawn ma' diversi timijiet u issa li qiegħed impjanta stabile fil-Roma. Ir-Roma għandna biss għandna l-captain prodott tal-klabb. Għandna l-Zalewski mal-linja. Għandna wkoll. Ma mhux Taljan, dan nitkellmu fuq Taljani. Le, Taljan dak, mela xkun jom. Zalewski Taljan, skużani. Le, għax ieħor tan-Napoli u dak. Zelinski dak. Kelma, qed ngħidu kelma aħna bil-bib. Jiġifieri għandek il-Bove dak li skurja mal-Bayer Leverkusen. Ir-Roma mbagħad għandek ukoll għandek il-nukleo tat-tim nazzjonali, għandek il-Mancini fuq wara, għandek ukoll li ġkollna ġibnih mill-Atalanta x'ismu bħalissa jilgħab ukoll l-irtirat huwa midfielder ma irtirat. Sorry? Cristante, Brian Cristante, skużawni għax weħel li jismu, ġifieri bħala nukleo tat-Taljani naħseb ir-Roma wieħed mill-iktar li għandu Taljani, issa jaf jiġi Skamakka wkoll qed jgħidu għalkemm hemm mhux happy bih. Imma ma nafux issa naraw. U skantaj kif Skamakka jiena mal-West Ham ma marx hekk tajjeb għax is-soltu l-Italjani kellhom history kbira mat-timijiet Ingliżi. Imma kif iktar kmieni fil-programm Skamakka b'Moyes huwa diffiċli li jiffikja mas-sistema li x'Moyes jgħaddi bil-veloċità bil-blalen fit-tul. Ġifieri issa tiegħu aħjar minti tinsix. Il-tlieta ta' quddiem għandek Berama, Antonio, Bowen. Tlieta li għandhom speed enormi. Paketa jitma. Rice jitma, jew jiddrajvja bil-ballu. Suċek box to box. Allura, Skamakka jrid il-ballu kien kollu f'saqajh. Però biex jitlaq għandek il-problema. Jekk nieħdu biex nagħti eżempju ta' m'għandhomx jasmu Haaland fejn hu perikolus. Haaland huwa perikolus kien jinqala minn mad-difensur jinżel kważi nofs il-ground, jingħata u jew jispinjaw jitfgħu it-trumbol. Skamakka dik il-logħba ma jistax jilagħbha. Għax ma jmux. U striker tal-kaxxa. Il-stil Taljan dana. Ġol Italja m'għandix dubju li ħajmur tajjeb, x'levelet il-logħba hija aktar slow, però hija aktar teknika u tattika. Jina naħseb li Skamakka għandu bżonn il-Guardiola u nġibu plejers til-ewwel. Jista' jkun għax ovvjament intom tilgħabu futbol differenti, għalhekk qed ngħid jiena Moyes ma jaqbel. Imma l-differenza huwa ta' bejn Skamakka u Haaland għalkemm huma tnejn kbar bħala statura huma stil tal-logħba kompletament differenti. Mhux kun striker huwa l-istess. Aħna kellna l-Aguero qas kien dak l-istil tal-logħba laqgħa kien iktar tal-kaxxa pereżempju, ġifieri. Kull Ma xorta kellu l-speed. Xorta kellu speed. Kellu. Mela, issa jekk jiġi magħkom u jmur tajjeb issa forsi Bledos naqlaw lilha minn fuq biex aħna mal-Lazio nżobbu. Il-Wissam taf li għandhom ġemellaċċu mal-Lazio. Viva naf.
Sewa wisq, mela, Kenneth, għandek xi aħbarijiet għalina mill-klabb tagħkom jekk jogħġbok? Iva, bħalissa qegħdin norganizzaw, qegħdin nippjanaw data sabiex nagħmlu ikla anke niċċelebraw it-tazzi li rbaħna kif ukoll anke nitkellmu bejnietna bil-familji ovvjament membri ġodda u hekk. Dalwaqt ukoll nagħmlu l-annual general meeting fejn ikollna l-kumitat, nindiskutu dak li se jiġri matul is-sena, ikollna l-membership ukoll, anki forsi sta nippjanaw ħabba Super Cup Ewropea, ħanaraw jekk se nagħmlu wkoll minn tiela u le. Bħalissa għaddejjin ovvjament għadna ftit niċċelebraw allura kulħadd għadu kif taqbad tgħid mifxul, kważi bil-kemm irridu nemmnu illi irbaħna tazzi u mhux xi ħaġa żgħira u ma naħsibx ħajja ngħidu hekk li ħanerġgħu naraw għax mhux faċli dan għandek timijiet oħrajn li qegħdin jikkompetu miegħek. Però bħalissa qegħdin il-pjan li ħtar huwa li nagħmlu l-ikla tal-aħħar niċċelebraw ukoll u ovvjament il-general meeting sabiex nerġgħu niffurmaw il-kumitat ġdid u nimxu minn hemmhekk. Intom għandkom xi klabb partikolari fejn is-supporters lokali tal-West Ham tiltaqgħu? Le, fil-passat kien hemm ma dal-aħħar ilu mhux ħażin ma ġieli niltaqgħu ma niltaqgħu ġo bar partikolari u niltaqgħu flimkien ngħidu xi ħaġa u ngħidu gost naqsma l-esperjenza li dik il-logħba flimkien. Però klabb partikolari le, kien jeżisti imma llum m'għadux minħabba anke sistema kif kienu għamlu għal-West Ham minni inti l-membership tagħmilha ġewwa l-Ingilterra biss biex inti tkun uffiċjal taħt supporters club kappa waħda. Tajjeb ħafna, mela l-aħħar domanda tweġiba fil-qosor biex kollu sanna biex nagħlqu. Mela, il-futbol Ingliż ra żewġ timijiet rebbieħa. Fil-waqt dak Taljan ra 3 timijiet finalisti. Taħsbu l-verdetti finali fit-tazzi Ewropej jirriflettu verament il-valuri li hemm fil-futbol Ewropew attwalment? Jibda Karl, ikompli Trevor u jalaq Kenneth. Naħseb ma tix mill-Università ta' Nairobi biex tirrispondi għad id-domanda. Kellek tara pereżempju ħanuża kelma kellhom plejer żejjed, is-City, Dzeko. Għalihom kien spiċċa l-Italja anke sa fundamentali l-lum ta' 37 sena li qiegħed magħhom, jiġifieri huwa stat ta' fatt li għandek il-lik Ingliż klassi għalih fejn qabel kien ikun il-lik Taljan, għandek il-lik Franċiż laqas nikkalkula għax hemmhekk one party show, il-Ġermaniż ukoll isu one party show ukoll, il-Taljan imma naraħ isu batta ħafna jiena. Minn mindu ġrat tal-Calciopoli l-Italja isu qatt ma ħaruh il-kampjonat reġa'. Biss li jispiċċaw l-Juventus jieħdu dawk l-ammont ta' kampjonati isek qed tara l-Skoċċiż bis-Celtic u Rangers. Jew wieħed jew ieħor, naħseb tiftakru f'dak il-perjodu. U mbagħad għandek ifhimni sfortunatament hemm bħal kull ħaġa oħra fid-dinja l-flus fottu kollox, narhom jiena ġifieri. Alright, forsi tas-City mhux se jaqbel miegħi, imma issa m'hemmx dik il-kompetizzjoni nħu pjaċir. Onestament, illum iktar nħu pjaċir nsir nara logħba ta' tfal għax ngħid hemm il-qalb. Issa pereżempju dil-ġimgħa kien hemm Benzema God bless sejjer għax hemm pajjiż Musulman. Ma max qabel, issa sejjer, u għalfejn sejjer? Come on. Fimtuni. Jiġifieri issa naraw il-ġlieda, x'issa ġie ġlieda, issa id-derbi ta' Manchester għal ġej. Ġifiri ħatkun heavy issa ġiex heavyweights ma' xulxin. Hemmhekk tittaraw ukoll. U jaf li l-owners ikunu xi kuġini. Bħala owners hekk ħajkun hemm wieħed minn Abu Dhabi u ħadd mill-Qatar. Storikament ma tantx jaraw għajmajn, jiġifieri bħala pajjiżi. Iva kollox sew ma li qed ngħidu ma tantx jaraw. Benza bafem mal. Illi tara l-influss minn fejn qed jiġu wkoll il-flus iġġeru. Trevor Kenneth, domanda li saqsejt ma xekrilux. Tuġbuha? Le, jien naħseb
Tkellimna wkoll aktar il-qudiem fejn id-differenza hija il-finanzi fejn jistgħu clubs Ingliżi anke dawk li huma fil-żona t'isfel jistgħu jattiraw players illi jistgħu joffrulhom pagi u kondizzjonijiet aħjar allura ikunu pole position biex huma jieħdu player flok imur ġol-Italja naħseb imur ġol-Ingilterra. Naħseb l-Ingilterra again bħala għalkemm kellek ġiex-timijiet illi waslu u rebħu l-finali tobbhom fuq subajk kemm il-plejer huwa Ingliż. Ġifieri xorta bħal-fatt illi il-futbol illum sar mhux tal-pajjiż jekk intix klabb Ingliż, il-klabb huwa Ingliż, il-plejer ma jkunux Ingliżi, viċeversa, ġifieri fuq pajjiżi oħra li hija kważi l-istess. Tara Franza l-istess, il-maġġor parti tal-plejers huma Afrikani u minn pajjiżi barra l-Ewropa wkoll għax jiġibuhom żgħar u mbagħad jieħdu ċ-ċittadinanza Franċiża u ddur fejn iddur dana il-mix ta' nationalities fil-klabb tiqpa' hemmhekk hux veru. Ovvjament, bħala Manchester City b'saħħitna anki mill-lat ta' finanzi, ma sax ninnega din għax anki turnout li hemm bħala finanzi ġifieri dan. Anki li wasalna irbaħna l-lig dis-sena aħna ksibna rekord ta' kemm lajna flus għax irbaħna treble biex ngħidu hekk. Kumment li forsi ma naqbilx ma' Karl kien illi fl-Ingilterra m'hemmx kompetizzjoni. Naħseb waħda mill-mistoqsijiet kienet illi ismani dis-sena x'kien hemm fiċ-Champions League li seta' lil Manchester City propju waqafhom. U dak kien propju l-lig Ingliż. Ejja ma ninsewx. Sorry, ta' meċ hekk jiena. Le, fis-sens illi Le, skużani, tħalt lek hekk. Le, jiena qed hemm il-krem della krem qiegħed ġol Ingilterra. Naqblu fuq dan il-punt, fuq dan l-argument. Issa, hemm kompetizzjoni ħarxa l-Ingilterra mhux m'hemmx. Ġifieri għandek is-City, għandek il-United qatt ma tarmihom, il-Liverpool tarmihom. Newcastle, Chelsea u Chelsea li ma ġifieri Chelsea. il-Chelsea. 680 million. 680 million. Ġifieri jiena naħseb illi xi ħadd jikkummenta jista' jkun. Arsenal kieku ma weġġax Saliba. Jista' jkun iva li nħass. Li ngħidlek li qed kampjonat skużi ħanusa kelma tal-qamel huwa Taljan huwa dak. Il-kampjonat Taljan. Pereżempju Manchester City aħna ħadna tnejn kien skartakom. Dzeko u Kolarov. Kolarov dam jilgħab magħna mhux ħażin, ġifieri. Imma jgħidlek imorru bal lura. Kibru mbagħad ovvjament. Jien naħseb illi kulħadd kien qed isemmi s-Super League u naħseb is-Super League huwa proprju l-lig Ingliż. Ġifieri għaliex bħalma kien fin-90s il-krem della krem imur l-Italja. Jien niftakar pereżempju l-Cagliari, plejer bħal Giulio Deli Valdez u hekk jiġifieri. Illum ovvjament fl-Ingilterra hemm dawk it-tip ta' players illi bħal Brighton, bħal Brentford, li issa narabħunna darbtejn home u away. Jurik il-lig Ingliż huwa superjuri tista' tgħid għal-leagues kollha. Sewa wis, mela, grazzi lil Trevor il-Karlu Tenit tal-li l-lejla inaqdu magħna. Grazzi wkoll kbira tmur il-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u kisbu l-ġim inħedlitkom biex tużaw is-servizzi tagħhom għaliex ukoll indirettament qegħdin tgħinu lill-Kamra Sportiva. Grazzi wkoll lil daw it-tliet kumpaniji tal-li għal sena oħra urew fiduċja sħiħa f'dan il-programm botta u risposta. Il-programmazzjoni tagħna għal din il-ġimgħa ser tkun kif ġej. Nhar il-Ħadd ftit mumenti wara t-tellieqa tal-Kanada tal-Formula 1, it-trio tad-Dipartiment tal-Formula 1 li huwa jiena Andrew Zart u Wayne McAuliffe ser nidħlu biex ngħaddu ir-reazzjonijiet tagħna f'xandira diretta ftit mumenti wara tmiem it-tellieqa. Jekk it-tellieqa
tittardja biex tispiċċa, għaliex ovvjament irridu nieħdu kollox into consideration meta tqis li din titlaq fit-8 ta' filgħaxija jarqad il-programm jiċċaqlaq għat-tnejn biss nippruvaw noħorġu live wara t-tellieqa. L-aħħar programm tal-istaġun 22-23 ser ikun fidejn il-YouTubers tagħna. Mark Xkembri ser ikun qiegħed imexxi il-programm Verdett Finali fejn fih Mark u 3 YouTubers l-oħra tagħna, Clayton Samit Iċklobba, Kopajt Chris u Ġod Kawki ser ikunu qegħdin jiddiskutu l-istaġun bejniethom biex ukoll hekk nagħtu nagħlqu l-istaġun u wkoll nagħtu naqra spazju lil dawn il-YouTubers tagħna illi għamlu sena sħiħa jaħdmu issa wkoll naħseb wasal iż-żmien illi jien noħloq pass lura u ftit vaganzi mistħoqqa u il-YouTubers tagħna wkoll jagħlqu dan l-istaġun. Infakkarkom illi minn hawn ftit ieħor dan il-programm se jkun disponibbli wkoll fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għaldaqstant inħeġġitkom biex tidħlu hemm tagħmlu subscribe u wkoll ma tkunu titilfu xejn mill-kontenut kollu illi qegħdin noħorġu f'kol taraw is-sensieliet kollha passati li kellna, inkluż is-sensiela kollha ta' botta u risposta li kellna dan l-istaġun. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lilkom kollha illi għamiltu dan il-programm possibbli, mistednin, supporter clubs lokali, sponsors kollox intom is-segwaċi tagħna li kull nhar ta' ħamis minn Awwissu lem segwejtu dan il-programm botta u risposta kellna diversi programmi tajbin matul dan l-istaġun fosthom l-intervista li għamilna l-Livano Bordon f'Novembru, intervista oħra li għamilna lill-ex leġenda ta' Hibernians, Ġużi Xwiereb, kellna programmi ftit inqas tajbin ukoll imma nistgħu ngħidu hekk illi all in all il-mixja ta' botta u risposta l-istaġun 22-23 kienet waħda tajba. Ħanejdu hekk. Jiena issa naqaf hawnhekk narakom il-ħadd wara l-Grand Prix tal-Kanada tal-li segwejtuna u l-lejl it-tajjeb. Risposta ġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym.